tal-mistħija kif f'pajjiż demokratiku il-verità dwar dan il-każ mhijiex qiegħda toħroġ mill-gvern, mhijiex qiegħda toħroġ mill-PBS, l-Istazzjon Nazzjonali li huwa mħallas minn flusna l-koll, imma qiegħda toħroġ mill-oppożizzjoni u mill-medja indipendenti. Kert Farrugia informa lill-Prim Ministru dwar dak illi ġara u allura il-Prim Ministru ukoll kien jaf b'dak illi seħħ qabel ħarġet l-istqarrija uffiċjali. Jien nisfida lill-Prim Ministru sabiex jippubblika immedjatament ir-rekord tal-call log tat-telefonati illi saru mill-mobile tiegħu, speċjalment ma' Kert Farrugia, mal-Aġent Kummissarju Ray Zammit u mal-Ministru Manuel Mallia. Jekk il-Prim Ministru ma jagħmilx dan, allura ikun ifisser illi huwa għandu x'jaħbi u illi huwa personalment kien kompliċi tal-cover-up illi sar.